Min jum pjuttost imxarrab għal jiem ta' sħana tremenda. U dan li se naraw fit-tmiem il-ġimgħa kif it-temperaturi mistennija li jiżdiedu xi ftit jew wisq bl-ogħla temperatura f'pajjiżna se tkun qed tinħass 37 grad Celsius. Fil-fatt l-ogħla temperatura matul din il-ġimgħa qed tkun imbassra l nhar is-Sibt u l-Ħadd hekk kif mistennija li tkun 34 grad Celsius filwaqt li fl-istess ġranet it-temperatura se tinżel 25 grad Celsius sa filgħaxija. Bħal dejjem, wieħed qed ikun imħeġġeġ biex jevita li jonqod espons fis-sigħat li fihom ix-xemx tkun fl-eqgħet tagħha. Dan apparti li dak li jkun għandu juża dejjem il-kremi protettivi, speċjalment il-ħaddiema li f'dawn il-jiem ikunu qed jaħdmu fuq barra. Ta' min wieħed ifakkar li l-aħħar li pajjiżna ra żieda fit-temperaturi ftit ġimgħat ilu, il-pajjiż kollu spiċċa fidla. Kif diversi familji kellhom inqattaw lejl wara li ieħor mingħajr provvista tal-elettriku li jfisser ukoll li jiem qajmin jippruvaw jissopportu sħana tremenda bla aċċess għall-użu ta' AC jew imqarfan. Intant apparti f'Malta pajjiżi oħra fl-Ewropa wkoll mistennija li jesperjenzaw mewġa ta' sħana. Fost dawn hemm l-Italja li se tara temperaturi li jlaħqu 42 grad Celsius, Franza b'40 grad u l-Iżvizzera li se tara temperaturi ta' 37 grad Celsius. Din se tkun it-tieni mewġa ta' sħana li l-Ewropa se tkun qed tesperjenza matul dan is-sajf. Mewġa ta' sħana li ħalli diversi persuni mejta kaġun ta' temperaturi estremi. Fil-fatt f'Malta biss rajna aktar minn 20 persuna li tilfu ħajjithom kaġun ta' dawn it-tip ta' temperaturi.